Mal-5,000 persuna se jieħdu bejniethom 10 miljun euro hekk kif għal 5 darba il-Gvern żamm il-wiegħed elettorali tiegħu li jindirizza inġustizzji tal-imoddi. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu lil ħaddiem ġranet il-bogħod mill-jum li rikonoxxi lil ħaddiema tħabbar li dawn il-pagamenti se jingħataw fi 3 skemi. Dawk eleġibbli huma l-persuni li daħlu fis-servizz pubbliku wara Jannar tal-1979, persuni li kienu impjegati f'xi korporazzjoni fis-settur pubbliku u l-ħaddiema tax-xatt liċenzjati bejn l-1973 u l-2007. Il-Ministru qal kif il-pagamenti se jsiru f'Novembru li ġej, wara li f'Novembru li għadda ingħataw aktar minn 11 miljun euro għall-istess inġustizzji. Żied jgħid kif dan huwa gvern li miegħu taffejjed li f'nofs pandemija minn barra li ħaħsib is-saħħa u l-għajxin tan-nies qed jara li ssir ukoll ġustizzja meluf ta' ħaddiema li sofrow anomaliji 20 ta' snin ilu. Il-Ministru fakkar kif waqt pandemija dan il-Gvern baqa' spalla mal-ħaddiema tant li pajjiżna huwa wieħed mit-3 pajjiżi biss li rnexxielhom iżidu l-impjiegi. Għenna bit minn 100 euro fil-ġimgħa ukoll mhux biss żammejna kelmna ma morna oltre. Fejn aħna kellek kategoriji ta' ħaddiema li ħassew li kellhom inġustizzja u anomalija u minkejja kollox ħallasnihom f'Novembru li għadda u din is-sena wkoll irġajna ftaħna it-3 skemi għal ħaddiema tal-korpi, għal ħaddiema illi huma ħaddiema illi kienu jaħdmu mhux biss fis-settur pubbliku manka fis-servizz pubbliku anke fis-settur pubbliku għal ħaddiema tax-xatt u oħra. Dan huwa gvern li miegħu taf fejn int gvern li minkejja kollox dejjem se jżomm kelmtu miegħek. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sal-aħħar ta' Lulju.